Meta tnejn fil-għaxija komplet id-diskussjoni fuq l-abbozz ta' liġi dwar il-finanzjament tal-partiti, il-Ministru Edward Zammitlu sostna li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista reġgħet qed tonqos milli tagħti pożizzjoni ċara dwar liġi li tirregola l-partiti politiċi. Minflok qed titkellem dwar kif il-Gvern għandu jiffinanzja lil partiti politiċi. Il-Ministru sostna li l-Gvern ma jridx jagħbil il-poplu b'taxxi żejda għaskapitu tal-partiti politiċi. Biex jużaw tal-abbozz Sur Chairman biex isolvu il-problemi finanzjarji tagħhom. Però aħna mhux qegħdinaw biex insolvu il-problemi tal-Partit Nazzjonalista, qegħdinaw biex nagħmlu l-affarijiet bis-serjetà. Zammitlu fisser dan il-moment bħala wieħed storiku għal pajjiżna għaliex wara 25 sena ta' Gvern Nazzjonalista finalment se tkun qed tiddaħħal liġi li tirregola l-finanzjament tal-partiti politiċi. Fakkar li fil-leġislatura li għaddiet l-eks deputat Franco De Bono kien jersaq Private Members Bill dwar il-finanzjament tal-partiti, iżda l-Amministrazzjoni Nazzjonalista ta' dak iż-żmien għamlet dak kollu possibbli biex dan il-Private Members Bill ma jitlas fuq l-aġenda parlamentari. Tkellmet ukoll id-deputat Laburista Deborah Schembri li spjegat id-differenza li teżisti bejn dan il-Gvern u dak ta' qabel. Fakret kif mill-ewwel ġimgħat ta' dan il-Gvern tneħħit il-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi u daħlet il-liġi tal-whistleblower. Intant skont id-deputat Claudette Buttigieg il-problemi finanzjarji li għandu l-Partit Nazzjonalista juru li l-Partit Nazzjonalista qatt ma ta' rigali lilu nnifsu meta kien fil-Gvern.